Il-ħadd 24 ta' Lulju l-ġurnal illum żvela kif waqt laqgħa ristretta li kellu s-Segretarju Permanenti fil-Ministeru tal-Finanzi Alfred Camilleri dan wissa dwar l-istat ħażin tal-finanzi tal-Gvern. Dikjarazzjoni li tikkontradixxi għal kollox l-impressjoni li tingħata mill-Prim Ministru li kollox sejjer tajjeb. L-għada li deret din l-aħbar fil-Parlament Lorenz Gonzi ċaħat li saret din il-laqgħa u ċaħat li ngħaddan id-diskors. Tant li ddeskrivja bħala fantażija. Iżda l-Ministru Tonio Fenek meta kien mistoqsi dwar dan qal li minn dawn it-tip ta' laqat Alfred Camilleri ikollu kuljum. X'inhu dan iskandlu? Alla ħares ma minn xejn. Issa kien iġdid id-dati u ta' tokru għad diffiċli xi tajri tew jew m'għandix, però mhux waħda jkollu dak it-tip ta' laqat. Kuljum ikollu dak it-tip ta' laqat. L-istess Alfred Camilleri li kien preżenti għat-tnedija tad-dokument ta' qabel il-budget qal li sa dakinhar filgħodu stess kellu laqgħa simili. Matul il-laqgħa li d-dettalji tagħha kienu żvelati fil-ġurnal illum, Camilleri kien kwotat jgħid li jekk ser jibqgħu jipposponu d-deċiżjonijiet, is-sitwazzjoni kienet ser tiġi għar minn tal-lum.